Waqt li bosta jgawdu l-miliet mal-familja xi ħaddiema jqattaw il-miliet mal-kollegi tax-xogħol hekk kif anke f'jum il-miliet tkompli l-ħidma tagħhom. Fost dawn hemm il-pulizija li jkunu impenjati ħafna f'dawn iż-żminijiet. Tkellimna mas-Surġent Lorna Mifsud dwar il-ħidma li kellhom il-pulizija fl-Assa ta' San Ġiljan f'lejliet il-miliet u fl-ewwel sigħat ta' jum il-miliet. Aħna bdejna x-xift tagħna mill-5 ta' filgħodu. Saċ ħadna handover mix-xift ta' qabilna. Soltu storja, kulħadd jiġi festeġġa fi żmien tal-miliet, nies fis-sakra u hekk li kellhom għalulna xi argumenti man-nies. U issa ċesset il-jawm li kellna attempted serq minn ġewwa djar. U issa x-xift tagħna 5 filgħodu l-istess, nies fis-sakra jieħdulek fl-assa, uħud minnhom barranin ma tifhomx. Imma issa imbagħad li kellna xi bodily harm, ċivil, kien hemm xi wieħed aggredih bi fl-ixkun u għamillu xi ġrieħiet ta' natura ħafifa. Iktar tard kellna ieħor sab il-karozza mifquwa u serqulu l-mobile phone. Soltu ġew xi oħrajn irrapportu nserqulhom il-mobiles minn stabbilimenti. Staqsejna wkoll il-pulizija dwar kif iħarsu lejn il-ħidma f'jum il-miliet. Xogħol nhar isir ukoll bħala admira tal-pulizija rridu nagħmluh. Naħdmu jkollna hu. Jien hija 25 sena fil-pulizija, ġifieri issa drajt ma kunx ma' familja. Da kollox ikun. Illum xogħol da boħra fassu nkun off. Mhux dejjem l-istessu. F'jum il-miliet iżżaru l-Pulizija fl-Assa ta' San Ġiljan il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela, il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar u d-Deputat Kummissarju Rejza Mead. Il-Ministru u l-Kummissarju ringrazzjaw lill-Pulizija tal-ħidma u l-impenn tagħhom f'dawn il-jiem ta' festi.